Is-sensiela ta' miżuri ġodda li ħabbar il-Gvern b'nefqa ta' 70 miljun euro fix-xahar biex jitwiżnu in-negozji u jiġu salvati l-impjiegi ma laqtux biss lajn tal-imsieħba soċjali iżda anki tal-ekonomisti li kummentaw b'mod pożittiv għal dan il-pakkett. Steve Ellul, ekonomista awtorevoli ħafna, spjega b'mod sempliċi dan il-pakkett finanzjarju favur il-familji. Għalkemm dan huwa pakkett finanzjarju illi jindirizza direttament il-bżonnijiet ta' min iħaddem, huwa pakkett finanzjarju li jwieżen direttament lil ħaddiema. Fil-fatt huwa indirizzat b'mod speċifiku biex iżomm l-impjiegi, iżomm l-impjegati kollha mal-employers tagħhom. Steve Ellul qal li pajjiżna jinsab f'għada fiskali b'saħħitha biex joffri pakkett mill-aktar ġeneruż. Mhux il-pajjiżi kollha jistgħu jagħtu pakketti finanzjarji bħal dawn, kollha jixtiequ jagħtu pakketti finanzjarji bħal dawn, imma mhux il-pajjiżi kollha għandhom l-ispazju fiskali nsejħulu aħna, il-kapaċità, il-riżorsi finanzjarji bħala gvern f'livell ta' gvern biex ikunu jistgħu jagħmlu dan. L-ekonomista ċenna wkoll fuq is-sostenibilità ta' dan il-pakkett li qed jgħin għaliex l-ekonomija Maltija għaddejja minn mument ta' sfida temporanja. L-ammont ta' dejn illum għandna huwa ħafna inqas milli qatt kien. U meta kumparat mad-dejn li naraw f'pajjiżi oħrajn fil-medja Ewropea bħalissa qiegħda viċin 80%. Malta bħalissa qegħdin viċin 43% tal-prodott gross domestiku, ġifieri għandek spazju sinifikanti biex wieħed ikun jista' jagħmel dawn it-tip ta' manuvri. Steve Ellul qal li t-tielet pakkett ta' għajnuna mħabbar mill-Prim Ministru jikkonsolida aktar u jżomm il-ħaddiema man-negozji biex meta tgħaddi din l-isħaba l-ekonomija Maltija terġa' taqbad ir-ritmu malajr qabel ħaddieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.